Wara li l-ħadd il-Prim Ministru tax-xifem li se jkunu permessa l-avvenimenti tal-massa, lanqas laħqu għaddew 24 siegħa. Il-Ministru tas-Saħħa issa qed jagħmilha ċara li n-nies għandhom xorta jibqgħu jsegwu l-miżuri tad-distanza soċjali. Fil-fatt fi kliem il-Ministru Chris Fearn, il-virus għadu magħna. Ir-rakkomandazzjonijiet jibqgħu ta' social distancing. Ġifieri aħna rridu nibqgħu viġilanti, il-mikrobu għadu fil-komunità. U allura rassas kbar fejn jkun hemm nies iffullati jmissu ma' xulxin huwa rakkomandati li jibqgħu jiġu evitati. Chris Fearn qal li l-parir tal-Awtorità tas-Saħħa huwa li għalissa l-avvenimenti l-kbar ma jsirux biex ikun evitat it-tixrid tal-coronavirus. Dan kollu qed jikkawża frustrazzjoni u rabja partikolarment fost organizzaturi, mużiċisti, artisti u nies involuti fis-settur tad-divertiment u jfisser ukoll li kemm festi kif ukoll tiġijiet ma jistgħux isiru. Dwar l-użu tal-maskri, Fearn irrakkomanda li dawn għandhom jibqgħu jintlibsu anke la darba titneħħa il-legal notice. Minn titneħħa l-emerġenza nazzjonali ħajtneħħu kan legal notice. Legal notice sa issa għadha fis-seħħ, ma jitneħħu legal notices ma tibqax imbagħad. Bil-liġi ma tibqa' xorta rakkomandabbli illi wieħed jitħabbru fil-gazzetta tal-Gvern fil-ġranet li ġejjin. Mistoqsi dwar id-dar tal-anzjani f'Bormla, Fearn ikkonferma li s'issa kien hemm każ wieħed biss pożittiv, dak ta' anzjana ta' 98 sena. Id-dar tal-anzjani ta' Bormla sitwazzjoni tidher li qiegħda taħt kontroll, kien hemm każ ta' persuna waħda, għamilna l-contact tracing, għamilna xi swabbing għal dak il-persuni li kellhom bżonn l-swabbing, sa issa ma hemm ebda każijiet oħra pożittivi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret f'Ħalqormi tħabbar ukoll li se tiżdied tilqima ġdida kontra l-marda tal-meningite fil-formularju tal-Gvern. Dan kif kull sena f'pajjiżna jkun hemm bejn 10 u 15-il każ ta' din il-marda li tolqot l-aktar l-tfal u żgħażagħ taħt l-20 sena.